10 snin ilu grupp ta' żgħażagħ ingħaqdu flimkien u sawru l-LGBTI Gozo. Ħadmu qatih biex jippromovu aktar inklusività u għarfien fawdex dwar persuni b'orjentazzjoni sessuali differenti. Fost l-oħrajn kabru l-għarfien fl-iskejjel u tellaw bosta avvenimenti biex ikomplu joħolqu aktar ambjent sikur. Għal żgħażagħ LGBTI għawċin din l-għaqda tiswa daqs mitlu deb. Il-membru eżekuttiv Antonella Buġejja spjegat li din iċ-ċelebrazzjoni ta' 10 snin turi li din il-komunità teżisti u li huma kburin u ferħanin. U naħseb li f'pajjiż vera żgħir bħal Malta u gżira jerġa' iżgħar bħal Għawdex, affarijiet hekk u organizzazzjonijiet bħal tagħna huma importanti ferm għaliex joħolqu spazju fejn in-nies jistgħu jiftħu qalbhom, jistgħu jitkellmu dwar l-esperjenzi tagħhom u nofru servizzi bħal terapija b'xejn u affarijiet oħra fejn in-nies jistgħu jitkellmu bejniethom u noffru support li mhux dejjem insibu. Min-naħa tiegħu il-koordinatur Antwan Spiteri sostna l-importanza tal-ugwaljanza u li kulħadd iħossu sikur. Mill-bidunet il-missjoni tagħna kienet li nkunu ta' vuċi għall-minoranza u kif ukoll noffru spazju sikur, viżibilità u ugwaljanza għal kulħadd. Għalhekk se inkomplu naħdmu biex ikollna Għawdex aktar inklusiv fejn kulħadd ikun iħossu iktar safe. Is-Segretarju Ġenerali tal-LGBTI Gozo, Daniel Manniskarko, spjega ma' TVM News li b'ħidmet din l-organizzazzjoni kien hemm aktar aċċess u kuntatt ma' nies LGBTI+ li ma kellhom spazju dedikat biex jiftħu qalbhom dwar l-identità tagħhom. Fost l-oħrajn l-għaqda tagħti servizzi ta' counseling b'xejn u fetħet il-qawsa l-laħab fir-Rabat. Qal li l-LGBTI Gozo ħolqot sens ta' komunità iktar b'saħħitha anke bl-organizzazzjoni tal-ewwel Pride f'Għawdex li saret fl-2022.